skomdu immens il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo jibqa' mhux kapaċi jiddisassoċja ruħu mill-persuni li jitqiesu minn ħafna bħala il-legat ta' Konrad Mizzi fit-turiżmu. Post rabja kbira li qed tikber qalb il-ħaddiema ġenwini fl-Awtorità tat-Turiżmu, Bartolo jibqa' ċass u minflok kapaċi biss jirrepeti diska waħda. Jiena kommess, jiena nerġa' ngħidlek li jiena kommess li nara li aħna nibqgħu kommessi illi Ħaddiema fl-MTA huma nferuċati għal dak li qed jaraw jiġri bejn l-erba' ħitan tal-post tax-xogħol tagħhom. Il-kuntratti kbar li qed jingħataw lill-kumpaniji li kombinazzjoni wkoll huma ta' persuni qrib ħafna tal-eks Ministru Konrad Mizzi. Il-konsulenzi waħda wara l-oħra lil ħbieb tal-ħbieb l-eluf kbar li qed jintefqu fuq digital marketing u li huma qed iwasslu prattikament għall-imkien. Dan kollu qed jinkorla mhux ftit lil min jifhem kif jaħdem dan is-settur. L-istess nies li qed jgħidu li l-Ministru qisu qed jibqa' jibża jirfes il-kallijiet ta' 4 bażużli li jidher li għandhom aktar saħħa minnu. Fil-fatt, mistoqsi jekk hux komdu jaħdem ma' dawn in-nies, Bartolo wieġeb. L-MTA awtorità illi matul dawn l-aħħar xhur ħadmet biex irnexxina noħorġu pjan ta' rkupru għas-settur turistiku tant kemm hu hekk illi rajna kif pajjiżna rreġistra riżultati tajbin ħafna, anzi konna minn ta' qudiem nett fl-Ewropa. Wara li der li l-Ministru ma femx il-mistoqsija li għamilnilu, erġajna provajna nistaqsuh. Kemm inti komdu b'dawn in-nies fl-MTA? Jiena nerġa' nirrepetilek, jekk inti trid tmeri sewwa magħruf wara l-istatistika li ħarġet mhux minn Malta ma fuq livell Ewropew tas-suċċessi li kellna f'pajjiżna matul ix-xhur li għaddew fis-settur tat-turiżmu għamel inti. U provajna wkoll għat-tielet darba. Inti komdu b'dawn in-nies li huma l-legat ta' Konrad Mizzi fl-MTA? L-antijaj huwa li nara li l-flus jintefqu b'mod tajjeb, b'mod responsabbli u b'mod ukoll trasparenti fl-aħjar interess tal-industrija tat-turiżmu kollha. Konna aktar diretti u staqsejna lil Ministru u xkomdu b'Johan Buttigieg imexxi l-MTA u oħroġ il-għaġeb il-Ministru ma weġibx. Taħseb li Johan Buttigieg qed jonfoq b'mod trasparenti? Jiena nerġa' ngħidlek li jiena kommess illi l-infiq isir dak il-mod. Bartolo tant kien skomdu li sar aħmar nar u baqa' jipprova jiżgiċċa milli wieġeb dwar Buttigieg. Ma trix twieġeb dwar Johan Buttigieg, skomdu twieġeb? Qed inwieġbek fuq kollox. Komdu b'Johan Buttigieg? Qed inwieġbek fuq kollox, issa jekk ma toġbok. Komdu b'Johan Buttigieg? Issa jekk ma toġbok xi risposta affarijiet tiegħek. Taf imma li qed jinftefqu ħafna flus fuq konsulenzi u kontratti li huma suspettużi biex inkunu konservattivi fil-klim tagħna. Nerġa' ngħidlek m'għandi xejn nżid fuq dak li diġà kommentajt jiena. Buttigieg kien suġġett ta' kontroversji fil-passat fosthom li prova jikseb impjieg ma' Jurgen Fenek u kien insista miegħu li jrid li jagħmlu negozju flimkien. U kien inħatar kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar malli tela Gvern Laburista u fl-2019 ħalla din il-kariga biex ingħata l-pożizzjoni ta' kap eżekuttiv fl-MTA. Sa dan it-tant wara l-intefqu ħafna flejjes biex saret l-attività ta' Fairyland fil-Belt Valletta tul il-perjodu tal-miliet, Net News staqsa lill-Ministru responsabbli f'kemm il-turist żejjed issarfet din l-attività. Kemm taħseb illi ġibdet turisti l-event ta' Fairyland? Aħna nibqgħu kommessi illi naraw illi nonfqu il-flus tagħna b'mod trasparenti u kontabbli. Grazzi. Ministru mhux hekk saqsejtek. Kemm taħseb li ġibdet turisti ekstra l-event ta' Fairyland? Tefqu ħafna flus fuq dik l-event. Kemm ġibdet? Biex ngħidlek ir-risposta li kelli intik, m'għandi xejn nżid ma' dak li qedlek. Bil-Ministru Clayton Bartolo jidher totalment mikluf anke għal din il-mistoqsija sempliċi.